Sanċandru sta mera tal-passat. Nissuġġerixxu li jekk tfal li se jaraw dan il-film ikun hemm magħhom il-ġenituri. Jena nell-airport. Taf minn ġilura mill-Australia. Robert. Da' żgur li ġiert. Le, x'rani rani. Ta' mhux jaqba xi taxi naħsebu. Ħares inne, fammet nax Londra. Ejja.
All right, it's not about this team, whatever. All right, how about this team? This is about the Chantalina. All right, come. Steve, I'm going to go to the garage. I'm going to go to the garage. I'm going to go to the garage. I'm going to go to the Chantalina. Uti Aziz, Alla li sta kollox, oġbu jsejjaħ mid-dinja lil-din oħra. U aħna qegħdin irreddu lill-ġisem tagħha l-art, għax mit-trab issawret u fit-trab terġa' tmur. Iżda billi Kristu. Robert, hemm żok minn aktar fis li tmur Malta għal żidek. Ibni, jekk inti tibqgħu jaqbduk bil-leva, u dritt il-Vjetnam tispiċċa. Isma' Ziz, fejn il-kelb jinbagħad, fejn ħalab? Dak hekk jagħmel hemm meta jara xi ħaġa ġdid jibżgħu minnu jistaqba, tibżgħu x'issa jilħaq jidrak, ħalli nħammu ninżel ġakketta. U x'inġi brekx tixrob? Għandi ħafnaġ, jekk għandek bilha. Mela ngħidha l-waqt miegħek. Rex, ejja la minn ġib! Rex, fejjiet! Rex, me la mort fil-ġnien! Dal-waqt mi jekk Robert sta! Għal ma jxrob. Thanksi, thanks. Allura, mamma u papa, kif inu? Tajbin, tajbin, ħafna ma jgħadu. Kemm nixtieq narhom. Forsi titlenti, jgħu jżumma. Nibżaj. Għalat, missierna li jinti fissmujiet, titqabbi s-smet l-ġalpnati, li kull dhrim ta' t-fissamek da' flak. Għabżna ta' kol jumma t-rin għallu, għafrin da' l-vieta kif għan raħfru minnu għati għalim. Da' xamiex li t-ġli, t-ġallisna bit-għanin għanni. L-omu ribni. Lilek unu baqalek. Ma baqal il-ħat, l-omu. Il-ħat. U dan jishtu l-funeral ta' ziti, għax kif għattara ħlifi, l-omħat. Vera. Għax, għas ħbib ma kella, tzija tijek, għax tant kienet mistħija. Ma, issa, irridu namlu karaċ. Jekk ikollok żon xi ħaġa din, fitxni u sibu. Thank you, Fanny. Jien ħafna jeħil il-rati, li daqqa l-funeral ta' titu ġija mwaġa. Jien ma naħsibix bħalek, billi ġija l-funeral ma jfissix li ġija lek. Dak għandu xi ħaġa oħra frasu. Inta f'daqs xi għamilna 25 sena ilu. M'għadix bi kbira li ġija lek. Jista' jkun kif qed tgħid int? Affarijiet żgħar biex inkunu nafu. Hekk jew hekk bħalissa msib jittelja, u dejjem nibgħu nħallu xi ħadd warajh. Sa fejn naf jien dik l-unika soluzzjoni? Anzi, mhux hekk. Irridek li kemm jista' jkun titelja impersonali, għax ikun aktar moħim istrih li m'indunax bina li din wara. Għalli ħafidejjed, issa nuħu sibu jien. Senna, ara ma tnissux. Kull ma ridek tagħmel tosserva fejn imur, fint? Thank you.
تراك بران الكابتي مرتيش في إدراكي صبي عمو السانة قدو منك حتى كل بالكويت ونعملو في الجنين كل بالكويت هيا صبي في الجنين هيا Narsi, inti musa bil-għolla? Tiġa kif tien? Għandek xtamel? Le, ma tal-ċandek tal-istess. Le, inti għadek tal-istess veja li ma t-istet l-Australia? Għalla volja nisiru għom jisuppost għandhom jizlu bxieħin, imma ma n-għarax għabem għandek xabem dik. Kiku jizlu maħjar, għax barra mill-li nibżam l-aeroplan, hemm oġġettiv għal ukoll. Mux tista tkun din? Tijuk, Robert. Tijuk. Memmendu metu, ma baqa l-kuraċ namel xej. Kollu xta bil-fors. Allora, allora ħad kompli tamel ekti. Ma jistax ikuna xin kalla t-spicċat n-eret int. Life goes on kif jajdu, dana l-iktar ħagġa importanti li jinti kont hobbu u li man qastu xejn fajtu. Veru li għettejt. Maħna konna wis fiċin ta' xurxi. Tantu għek li laqqas il-vanti u manda għal-bimbiħ. Kamonzi. Sama l-kuraċ, s-satara għed il-beri. Trix nitkelmu fuq il-ħajjin u l-mejtin inħallom jistriħu fil-baċi, eh? Veru. Anke li l-ekti inħallik jistriħu fil-baċi. Issa wasa l-izmin li najx kontent ma l-inħabbejt. U li li nistanna għaddan l-aħħar 25 sena. From the director of Basic Instincts comes Total Recall, starring Arnold Schwarzenegger and Sharon Stone in a futuristic sci-fi adventure set on Mars. Kid! There's a big surprise. You. You. You're me. Ma, jindaħan il-krib il-sabir. Mux xorta li, jela li, jela. Nti krib u li jaġba. Jindaħan jieħu, dal-istir jaġba. Akkurat un kazan daqa din sabir, xraħ. Ara, sandi, krejku l-krib li jaħli, ta? Sa' għamilt, għaxfajt li tara? Ma l-lom għafdan, mus-sar jaġba. Għaxitejt, il-film sal-lum ma kolla pass, to the point. Tazgum il-sajja ġeba. U l-edik muset ħabberna. Minkemmi kolla ċan sar il-televizjon biex xolli għanda. Ver, miskina. Dik ikkarem sifra mill-li għaw. Mejn edha? Diġa marret il-xol? Sifra f-tili f-tili. Għandek bżonn xbin? Għonek ma kienx toqgħod waħda mara jisimha Ġuża Gatt. Waħda miegħux? Iva. Dik kienet miedet imbagħadha. U binta Joyce taf għax sejt. Kienet miedet ukoll, anzi, qabel omma miedet dik. Ġiġra għalek, ġbin? Għetu ħosok għas ħazin? Dele maġra li xin.
Tafi qiegħed tixha l-kambjat. Sabri naf jien ma l-oħrajn irid ikun. Il-biraħ ħsiltu jien ma tliet t-shirt oħra. Imma inti żgur li qed tuli magħhom għax ma jistax insibu ta'. Sa ġibni fid-dubju ta', ara x'għalmejn ħin mur jerġa' fittex naqra wara qedtux f'xi kexxjon ieħor. Għax bħalis għandix nagħmel u ma niftakarx hi. Għansi mbell-maktin? Ja, fuq Robert? Ejja. Taf li mar-iddar fej kienet tuqa Joyce? Iva, eh? Mela l-lura ma kienx jaf il-li mietet. Jinek għandi nifem? Tajjeb wisq. Mela issa nafu il-li minn-mindu tilaqlejn l-Australia ma baqax in-kontatt maħħa. Għak naħseb jienu kon? Immen ċorta b'għattiljaħ għalli ma jtinsil il-wad najdlek bil-pjan tiegħi. Tritna li minnaħ mill-ewel? Diġa għatlek. Ara ma t-missux. Tibżax. U paċenzja. U medde jasal il-wad, tara kif aħjar il-pjan tiegħi mill-li t-eliminaħ kisa u bilet. Dak ħaqu għajnek. Barman, I'm a little point cheese, please. Yes, sir.
Hans għasek fuq bniedem, forsi tafu, jew forsi poġġejha fil-bartijak. Ħajt, demen, ħajt. Dan jismu Paul Delia. Ħan spjega għal għahjar, wieħed twil. Mellum forsi forsi għandu l-età tiegħi. Kont nafu 25 sen ilu. Kien jaħdem f'xi farm hawnhekk ir-raħal fl-outskirts. Paul Delia? Iva. Liema naħan kiljot. Innaħa ta' fuq dar raħal. Isma' men. Inti ilek ma titla' hemm fuq. Taf kif inbidel u sar kollu fil hemm fuq. Farms xi tnejn jekk qatt fadal. Paul Delia. Paul Delia. Isma' ruħ minn da. Inti taf xi Paul Delia hemm fuq. M'għandix idea tiegħu ta'. Isma', inti għandek karozza f'lejva. Għax ma tasalx wasla sehem fuq u tistaqsi għal hemm. Jien hekk kont se nagħmel, però qed taħjar niġi nistaqsi lilek forsi jpoġġi f'dan il-bar. Għax taf inti billi jiedem tkun jirak ma tara, ma tkunx tafsar minnu. Jiddispjaċini men ma. Da' sekk nistara di. Dajnk xorta wahda jena jek fil-kas nitla sen fuq. ċaħt għal-l-dawra għajħan. Għara ta' dak jitnaw għablek. Idżax, s-sajr ġajdi għal-jom. Mittix minna għu sejmiju? Ne għam s-sejr li xitlet snin nuqotaw. Inti minna? Għasku. Għam il-politi kolla neġu darraħan? Nissamod nuqot posti għan. Idu xaħam sa' 20 sena, mela li kont uqotaw. Jala? Għax għed forse nistaw nejnu nid-dalli għalla s-sigaretti u l-lajter u għarajħ. Isma, minn Paolo Delia ta' fuq. Għax kif għalli ju, dan u għed twil. U tamparek. Għalli u kolli kien jaħdem ġo farm, innaħa ta' fuq ta' raħal. X'taħseb? Ta' fuq? Paolo Delia. Għazgur li nafu l-Paolo. Għek rabbejna fl-imkien. Kien iżewġ l-waħda rita. Ċertu rita Borġ. Zomma, għalak mux sassibu mata, dak kienu sifru. Kien jahdem ġo farm, saf li fiħed batija u kien jitalbu lejn il-Kanada. Għalaj lax namlu. Kif jieġi? Sfjaga l-għu. Għalaj dispieċini ma nistax semmi. Għaddej dispieċini fuq għalla birra, għaj kolli muru xandi ħafna għadi xnamlu. Sigaretti u lighter, ħallejtom warajja. L-iktar li ġejt għall-lajter, għax għalija għandu sentimental value. Isma qabel titlaq. Sirt naf sar billu Paul Delia. Charming! Charming, fejn inti? Ġejja! Għajja, ma, għajja, tli, inti għalli sekun ħirġa? Ej, bandu mur-nixi, għalfej? Għax l-lum għandi meeting, naħseb illi juhu fit-tul. Jek tarani illi maġejċi jew tasal qabli, tuħu xisibi, fimt? Alright, ma.
مالا هنا سينا ليا ساري لي نارو كي غيبا جاو هنا جاو جاو جيم انا شرطي من جوار دار بنيدم كم سندمون فولويا ديك مش بجديه انت من داك الليل لكن يا جون ليش بارولي شوبرت سو ايفارو بيرد ما متيش تتكلم ده علي جيم علي شي شو انت شي بدك تسمع من الليل لكن ما يدسبيشيك لسه سوق وراي يكسر لك الجوزة روحه هكا هيان استعمل كفاءت لك سوق ورايا لك تماشي موسى حزينة ما تهرش حيا من تحت ديسي li għalfej ġibtuni għaw? Issa jiġi ġonu jgħidha korrej? Possibbli, John. Wara dan iż-żmien kollu għadek ma mbidilx. Ħafna mbidilt. Lanqas instess ma taf kemm mbidilt. Per eżempju, 25 sena ilu kont blasot u immatur. U llum, sinjur kbir. U dak li norma biex isir, isir. Just like that. Dik id-differenza. Għandek biex tiftaħar li sirt sinjur. Taħseb li ma nafx li l-flus għamiltom minn fuq id-droga. Imissek tisti, mux tiftaħar. Għax ma tgħid li l-qerda ta' ħafna żgħażagħ bdil-misħuq ta' droga għad trittati kont l-alla. Hekk taħseb, mela ngħidlek. Fil-ħajja, jekk tkun kapaċi tqarraq, tisraq u ma tinqabadx, tgħix ħajja ta' sinjur. Imbagħad il-kontijiet li qed isiru wara li mmutu. Li qed ngħixu nafu. Wara l-mewt ħadd ma jaf x'jiġri. Taf alla ma tibżax li tmut. Għax tibża tgħix. Taf li ħajtek medda l-ħin kollu bil-ħsara li għamilt u li għadek tagħmel. Anke 25 sen ilu għadni ma nsejt x'għamilt meta kont mort għall-Joyce biex noħorġu. Anna sejri u nissendu. Marru, uħdu pjaċir. Berek nima, kun imbirka binti. Ċaw ġuża, tux sibna. Ċaw Rita, ejja qod Rita.
tifdaq jemmin li minna ħjeħ. L-Ingliza bedka waslet fislin l-Mekfana li reġitrat il-Lulita u li kienet post iktar suħu minna l-Berin. Izdaktar ma bidjad nizmin aktar l-Sibin taħta kien jintilħu għamil dak li għamil tin dak inar. Għanzi dak muxej. Il-qoddim kun taf xkont kapaċin għamiljen u kem sirtan li bawer. Imejni fuq nitkellmu fuq il-passat. U nibdew nitkellmu fuq il-prezent. Palma diġa taf, Robert jinsab lura hawn Malta. U int tittibqgħu sakemm ngħidlek jien. Ma rridux li għamil kuntatt ma' ħadd. Li kien jaf 25 sena ilu. Mint qed tiġġenni? M'għandek x'dritt iżżomm li maqfula mġew? Miegħi m'hemmx drittijiet. Trid tagħmel dak li ngħidlek jien, jekk trid tgħix. Iviva, issa nara x'nagħmel jien. Suppost li l-ġimgħa kellhom jitlux hekk. Kellhom jitlu mija. Iviva, Edward. Issa kellhom il-ġim nara x'għamlu. Dil-ġimma kellhom jitlux. Sabina, fien it-turist jara dak inhu bukjak. Ħares mhux ħerda li se nagħmlu brita. Dak kun taf. Mhux ġibha sam. Ajdi. Telefon, ċempel il-kumpanija u għajdilom il-tisik, kumma taċ me fedin la xol. Kumpanija? X-kumpanija jgħi? Et taħseb bim laħin t-lili. Taħseb li ma nafx li nti ilet taħdem u kumpanija 15 sena. Taħseb li ma nafx li nti ġeja u sejra barra minn Malta, pala rappresentanta daħħom. He? Kelle? Taħseb li ma nafx? Faqat il-telefon u ċempel issa, jek tittej ġurna taħħa joħra u ġeħ. Tistorni la' illi minix diħva l-lumma xan flax. Xini? Le, ma nafxum ta' diħva. Ča. Famus. Issa jaqsuk telefonata uħra. Lil-min? Lil-ċarmin. Erġaqbat il-telefon. U għajdila l-kumpanija tridek tmur issa li jiterra fuq assignment speċjali. ċarmin temnek. Għaxxurtina li għabilli inġeja u sejra. Nitolbok, John, ħalli nimur id-dar. Għatlek għabat il-telefon. Xarmej nommu kien. Ħaris se kollim u l-Ingilterra malaj. Iva fuq assignment speċjali. Tinsiex tmur iġġib il-karozza mill-airport. Daw xaffaritu, ma s-sotu jmur tal-kumpanija jwaslu għam. Għalix għalet li li biex jmur għal-karuzza l-airport. Għalfej għattila biex jmur għal-karuzza? Jien ma t-lex biex tajdilek. Berrespondi għalfej. Għax s-sotu għak namu, jien għal-karuzza l-airport, imma t-mur għal-jaj. Jek naqdek li għattik dib,
ما تخرج حيه من هجوم. ليه جون؟ الفريت اثنى كيف؟ اخيارك ولاريك. دالي ابعت له هذا الكنز. Karozza per rita l'airport. U ċempe l-istif, u għajdu l-sak multiplu. U kif tkun għadin għem, ċemplu li kunu skopritu ċaġa ġdida fuq Robert. Kien vakant it-tabib? Le, le, jiġed għax jisqajja. Taqqat għandi. You're right. Isma jena kont segwihom, però meta rajtek nofsi triq qed taħjarni ġi ngħid ilek. Għalli jista' jkun taf minn huma daw? Le, le, ma nafhomx. X'inhi qed ninkutax fil-basket kelli l-ID card? Ma stax tagħmel ieħor? Iva, nista' nagħmel oħra, ma jekk isaqsuni fejn tlifter ikun hemm ir-rapport tal-verità. Imbagħad jekk jaqbdhom il dawk iż-żgħażagħ wara ma jħallunix bi kwieti. Għandek il-verità ma rridx inkwieti nagħhom il-bissand, m'għandix min jiddifendini. Tħabber rasek xejn. Anzi ħa ngħidlek x'nagħmlu. Triċi t-tieni t-telefon number tiegħek. Għalhekk quddiem inkun nista' nċempillek. Jekk għalli jista' jkun ikollok bżonn xi għajnuna, jiena dejjem lest li ngħinek. Anki wkoll insir naf kif waddilek ix-xokk li għandek fuqek. Biex ngħidlek il-verità, iktar qed ninkwieta mix-xokk li għandek. Milli kif qed tgħid int li dawk iż-żgħażagħ ħajjerġgħu jaqbdu miegħek. Jiena ma naħsibx li jerġgħu jdejtu. Serraħ rasek minnek. Inti kont sejra d-dar? Iva. Tżiet imwaslek bil-karozza? Ja, xabda t-ġani da' xej sajja. Imxi. Mi għaj memx drittijiet. Tittam il-dak li għajdek jien. Mi għaj memx drittijiet. Tittam il-dak li għajdek jien. Jek trittejx.
Għalli biex ndallek xaġa xtibor. Grazie, ma diġ ġuħ. Il-ġon jgħidlu li jena nitlaq il-barra minna u nirritu mux nikol. Nista da mux kollu diskors fil-vojt? Ma tarax il-mussaj tal-ek minna u għavel ma jwetta il-pjan ta' moħħu? Xie pjan juma? Int kollox għandek l-estux? Eja. Għalak t-istazini? Għax ġuż il-max ma nafdaħx. Jis li tkun prima kwalita qabel ma titlaq il-flus minn idek. Ħalli fidejja ġun. Dil ewwel darba li negozjajna mal-Max. Ma nafx għal għattajtek. Għax dak, minn kollox jagħmel biex jieħu s-suq fidejh. U jekk ikun hekk, tista' tgħid illi aħna rrovinati. Imma inti għandek x'dubju? Lil Max xi wieħed bħalu għandu xi ċans magħna? Dubju m'għandix. Għax kollha jibżgħu minnha. Mela fejn ħabbel rasek. Jaqgħu int m'għandekx il-bojja li naf jien li kull min jolli rasu miegħek tieni minnha? Tanskur li għandni. Anzi, kont 25 sena ilu u aktar sirtillum. U hekk nagħmlu l-Max li kemmek xi mossa ħażina. Famuż. Ħaġa oħra bil-ħaq. Fuq Robert ilkom għattuni xi aħbar. Għadkom tittelijahux. Da żgur li għadna. Bħalissa David warajh. Imma hemm xi ħaġa ġdida fuq. X'hija speċjali? Li fit ħaġa xi barra jew xi biex tkun bidha. Reġenerali Charmaine? Sissa. Jekk jarġi' intaqa' magħha u jkellimha, qis li tiġi b'tgħidli mal-ewwel, fimt? Il-bojja maġiex. Fajnu l-bojja? Maġiex? Għandux għal-fajiex il-bojja. Ejja ħanħessu li għanna l-għamlu l-għamlu. Pala, le? Bil-qalb kollha, anzi. Xilux, ta' għax il-lum stess li għeret li l-lum bisħabu kollox. Le, mux hekk. Irrid impattilu mod ieħor. Kif trid battilu aktar mill-li kif qed ngħid jien? Ma tafx li għandu tifla. Eh, biex ġej? Kidnap. Iva, toġobni l-idea. Meta trid li għandu għekxin? Illum stess. Għax ikel ħallu żmien aktar jaħseb li ħareġ rebbieħ fuq.
Hello. Emma Tillman Street. Jiena kont. Tajba, grazzi. Le, le, ma ġra li xej. Ta' zgur li ċerta. Harris, għana jdek xnamlu, inti għalik importa jek niltaw u għara forsi morru njħdu xaħġa ximkien. Iva, mela le, anzi, thank you. Harris, inti taf xie restaurant fejn nistaw morru fil-kwiet. Nx pajis li jina għadni kif ġejt Malta l-postijiet ma tan xnafom. Nistaw morru l-mamma San Papa's restaurant. Jinġi li mortem. U fej jgħadda l-post? Il-Carolina Hotel, Buġibba. Għaras, Robert, fuq telefon għafili l-lek nijas fil-Malta. Meta ġejt l-axħar? L-axħar li ġejt kien fil-1968. Issa ġejt ġejt għal-funeral ta' Ziti. Speċini? Le, ma' importax. Il-mewt ta' Ziti ma' ħasdit nix da' skem ħasdit dan il-mewt ta' Joyce. Joyce minni? Joyce kienet waħda li kont naf meta kont għaw Malta. Meta sejf taf li mizet? Wara l-funeral jena mort għanda fejn kienet toqgħod qabel u xinħabbat il-bib fetaħ raġel. Meta staqsejtu, qalli li kienet mietet, hi anki omma. Jiena ma saqsejtux meta jew kif? Le, jiena ma staqsejtux x'differenza tagħmel biex kienet mietet jew meta jew kif. Jekk hu hekk m'inhiex se nġib allura. Nifraġuna li kiberta toħos nistupida li saqsejtu din mistoqsija. Le, anzi, jien irid niskuża ruħi miegħek. Għax ma kont sinċir. Fiex? Biex ngħidlek il-verità jiena ma ridx narak illum biss biex nara kif int. X'għalmin jiena għandi bżonn niftaħ qalbi ma' xi ħadd, jiena m'għandi l-ħadd ma' min nistgħu nagħmel hekk. Min lilek tħobb għall-ġewż. Lila biss ħabbej fajti kollha. Imma d-destin li jifridna. Ja, ma ngħid inkun tuta nistinħabbu x'ġara mbagħad biex nfrittu. Storja twila. Forsi anke xi ftit dolorużi. ċermen, jina marriċ nabbik bil-problemi tijħan. Ne, Robert, tutax ta' berra sir fuqek, jina jek kollu bżon titkellem ta' fli jina l-istan nisimok. Thanks. Thanks, ċermen. Naħfi, Robert, jissat juħroċ ma' ċermen. Anke ħarat jikol, ċidda t-istanna biex njendu għakxin? Teħċar zi għaw tifti tiħor. Kultant ma' nistax nifna? Għalfej ġi tiħek tarċans. Għaxin namel kollox fħinu ġi? ċidġi? L-għur rek neħinsu l-bicċa xol tal-Max. Mbagħad il-kwistjoni ta' Robert nerħuna lissa. Għandek raġun. Għalli pass bekk tagħna ġuzi. Issa l-ewwel pass diġà minni bil-għandna l-bintu taħt idejna. Issa aktar ħaġa importanti li tirdoppja l-assa mal-villa. U anke ma' bintu fint? Għax jistgħu il-każ li ġi jipprova jħarraba. Ħalli f'idejja se nħossib jien. Imma li ma nistax nifhem John, għala se tħallijaw. U mhux dak li għandek tagħmel tagħmlu. Sempliċi. Qabel irrid il-Max isofri. Anzi, irrid nisimgħu bwidnejja stess. Jaw, ġim billu. Iva. Ġuzi? Ġona, kif fossok minn għarri t-tifla? Inti provejjaw u tara kif inti krasa fidejk. Trid tistenna se kemm ngħidlek jien. U meta nkun komdu ngħidlek meta u fejn nintaqa'. Rajx kif għatlek jien. Il-Max iddisprat kif xtaqtu. U da qallek li ħejġi għall-bintu, jekk fim sew? Ilvek qal. Imma ma jiġix. Għax jaf li jinnasar għal kollox. Il-mijħat il-ġeċċi. Chris, biex iġi per Rita sam. Xċara għalek xarmi, kimet nara kim ħasba? Nax, najlek il-verita zendi da naħseb fu għommi. Għana? Nax, jessa diġaj l-ġimma li sifret, u l-unika darba li ċampit li dakin għalli telqet bis. Ma nafx, ma
Insoltu, ma tħallix iktar minn jum il-jar, għadix iġġabbi li. U le, dawx tinkwita. Inti taf li tkun impenjata biex xogħol? Naf, li xogħol iżomm okkupata. Ma xorta strabba li dawx il-bliċ. Pizza, ha, pizza, Hello. Aw, ma, kifint? Kombinazzjoni għaw send iħdejja, għaddi kemmet najdilla li għadik laqas ċampit li darba għlif meta tlaqt. Għadna ħna li ġurra li kek. Allura meta ġejja? Imma kien fit-tula dek ma tafx? Ma nafx meta ġejja l bra inti. Sekol li mu jissa, soli li jina mitin l-mis. Ċa. Bravo, Rita, bravo. Jek tibqa ġibru ħek, jek tibqa zguli, fl-axħar n-premjak. Chris, mursa kara f-kamrita. Jek taħseb, li ħtoħroċ minn il-villa, għandek spall. Nitolbuk ġon, ħallin immur. Naħli flek li ma nejlu xejli, Robert. Namej da kullu li dajli. Basta tħallin immur id-dal. Ikollok nina minni ġon. Jien mandex nina ma minn immur kontra l-voluta tijaj. Anzi, nikkastega! Chris. Mursa kara. Din id-darba f'kamra li għanna blakini. Bxek forsi ġi għaxsib li tarġa taħrab. Zgulna għastiqa waħna ma sib. Ħlief, il-bib imsakkar. Serraħ trasik fuq ommok? Issa li ċempli tluq għalli għalfej damen biex iċempel iva. Jimmuġi tinkwetani, imma inti. Jien? Għala, biex iġiviri. U ma taħx għal min? Għal Robertu. U xie t-tajli fuq Robert? Kif dejjem għatlek? Da kbira dik. Sandy, leta mandiċ taqsam meta titħol imħabba? Imminti ċerta li tħobbu u mux titħasru? Iva ċerta, Sandy. Anzi miġnuna fuqu. L-qas bissi importani miġi vintur uħra. Jina li lu ħabbejt u li lu rrit. Inta, mela, nispera d-deċizjoni li ħatti għu għadda tajba. Jina l-ġittija kett nejlek biex wara ma jdispieċiċ. Nassigurak li mus se jdispieċini, Sandy. Għax kull minuta li naddimija u nħosni qeda l-ġenna tal-art. Ma nafx imma meta tara dawk il-karezzi, dak iż-żejjin kollu klim sabiħ, inħoss ċertu għena ġo fija li f'ħajti qatt ma ħassejta qabel. Listen for your voice to call out my name.
how it hurt my feelings when I write this music. When I know there's sometimes this tune will still be played, but I won't quit, I still express my feelings. When I know what this music really means to you, how it hurt my feelings when I wrote. Con Zazu Betlu in Rin Falbi Kinu Jantfer Milfer Husli Webushi Bish Matesti Itair Bot in Spad Vitma. Baby, my shali, it's my song. And you flew to the room. It's your love.
tifla fejna? Il-flus ġibtom? Iva. Imma l-ewwel li rrid nagħlaq tifla. It-tifla tara meta ngħidlek jien. L-ewwel il-flus. Tifla. Tifla tara meta ngħidlek jien. Inżel għal-kubtejk. Ħadlek inżel għal-kubtejk! Rajt kif il-flus issaq tiraġgħu ġew għandi. Jok sitt taħna f'żamminnek billi sparajt erba' tiri fuq ġim. Unnis tiegħek. Rajt! Tkellem! Għandek raġun. Żbaljajt! U tal-iżbal se tuħu dak li ħaqek. Ħall int u xi nies bħalek tkunu tafu. Illi lil John il-bojja ħatmu se joħodlu fost, fimt? Ikollok, żamminni ġu. Għax ħallini nara lill-bitti. Iva, it-tifla ħa tara imma l-aħħar darba. Omenem. Pa! Pa! Karol! Ara li missierak joħu l-kundanna. Allini! Allini! Il-pulizija, imxir! Karol, le! Kalma, isma minni, kalma! Dak, jasal, jasal biex joqtlu b'żgur! Xiġifieri, arra dan ħadd ma jista' li? Le, ħadd, u nisser konta f'żajtu biex ma jippruvax joħodha kontrih. Iżda ma ridx isma' minni. Imma x'se tagħmilu missieri biex wasal li joqtlu? Ipprova joħodlu postu. Fiex joħodlu postu? Aħjar ma tkunx taf. Le, Fred, irrid inkun naf għala missier iġi maqtul. Tkellem, Fred, għajdli. Isma' minni, aħjar ma tkunx taf. Nitolbok, Fred, għajdli, jekk ma tridx imur ngħid kollox fil-pulizija. Aħna pushers, Karol. Kif? Missieri pusher. Iva. U prova jħud suq kollu f'idejh. Biex jagħmel hekk rid jelimna lill-bojja. Wara ġarallu. Kif jista' jkun? Daqs kemm kien jgħidli kontra droga u xi sara tista' tagħmilek. Lele, ma jistax ikun. Da żgur li jgħidlek, mela hux ħadd fid-dinja jixtieq id-deni lill-ulieda. Allura fil-ħsara li tagħmlu lil ħadd ieħor qatt ma ħsibtu. Għandek raġun, imma issa ma hemmx xejn x'tagħmel. Hemm x'tagħmel, nirrapporta lill-bojja. Le, Karol. Isma' minni. Inti taf li dejjem smajtek isek oħti. Taħseb li mhux daqshekk nixtieq lill-bojja ġi kkastigata li qatel lill-missierek. Allura sa nagħmlu? Xejn. Xejn, Karol. Irridu nmettu l-bojja Powerful Whisk. U dan kien id-difett ta' missieri li ma ridx ammetti. Infatti il-bojja kemm il-darba ġie arrestat. U qatt ma sabu provi kontra tiegħu.
Neski l-kafe. Robert, ċandu kajt? Kam tider mdejja? Na, xejn, xejn mandi. Na, xejn, xaġa ġralek. Jgħaw, teġa taħseb fuq Joyce. ċan li jintiħu ċalik, imma kull darba li niftakar fija jgħabad nidwejja. Robert, mu sena u għalija, għax nafli kif ħabbejt li l-għam tistax tħob li li. Imma tittam il-kif namel jina li, naċċetta r-realtà. Għandak raġun tajtek. Għax jint ma tax meċi xaddejna. Skużani, Robert, maċ nofendik. Jena ħsibti għanzi li nraħ kontent. Tana memx t-skuza, t-tortu għakollu tijaj. Problemi tijaj mislim għalli għamalija, mux indaħħal il-ħattiju. Le, Robert, tajċek. Jindi ġatlek li l-ista biex nejnek. Laħja ħagġa li t-tiftaħ qalbek. Isma minni, Robert, zutar kif tħossu kaħjar. Ara, ħanajlek x'namlu. Isqot irrakkontali. Ir-raġuni li ġejt hawnhekk 25 sena ilu. Dak iż-żmien kienet għaddejja l-gwerra fil-Vjetnam. U fl-Awstralja bdew jaqdu bil-lieva żgħażagħ bħali. U minn missieri biex javitawni kienu baduni hawn Malta, nsiti, you know. Niftakar ftit ġranet wara li kont wasalt hawn. Darba fettilli nidħol ġo bar. Ġibilkom xeħġa, jiste xorta. Ġibilkom kini juħor, importa mis. Mikħandek bieċir. Mela mandiġ bieċir. Vera laqfek dan? Kiku vero. Ma tiċ misti għandi. Kini? Si? Kini. Grazie. Jimporta la għaddejkom. Ma xejn, ħarra l-ġifina drinks. Thanks, ma tarax għabba jizzar. Bħra, jina, naqqas biex introduċejt li jina, sina Robert. Dinna tħadu bati għal ġoj. Ġoj. Robert. Dinna bati għal ġoj. Għal ġoj. Di kienet l-ewwel ġurnata li kont rajt il-Joyce. Kienet ġurnata sabiħa. U kera fl-istess ħin. Aħla. Mela x'kien ġara? Issa ngħidlek. Iżda aktar ma bidi għaddi żmien, aktar il-ħsieb tagħha kienu jintilfu fuq dak Ħares, Joyce, ma importax jek nsejħa għek, kux? Le, laqqa xejn. Le, bissin, zilti l-kapitan kif tibdu. Nħossu kieza, jek tara toħra, on on ma għalek. Ix-xitri tkenni, ejdli, flus. Le, irrid li intu bintek tieħdu lezzjoni. Imma jint, minn jint? Xa minn jillek aħna? Bintek jil-kaġudda kollox. Binti? Binti, s-sati tam jintlek, laqqas bistofru, ċmi tam ġewja. Jek jinti tam jillek li naqtlek li jil-kaġud, jitinduna mill-ewel għan iċtajt għattort. Allora jek għaw ġejtu l-ewel darba, s-soltu fejn tuħan? Trid kun taf il-verita? Ejfa, għan t-jusa. Mkien, għaxin għandi għom jgħamja, s-soltu nuqat maħħa. L-lum ħriċt, Sforz kam sforzatni biex naħroġ. Tispjaċit li biex? Le, għaxċejn. Grazie, Robert.
وانت الاكثر جنيدا جنتلي لاكثر. سجل زي عشان الساعه تقطلها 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 الجويس الساعه تقطلها عشان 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 الساعه جويس عشان الساعه تقطلها عشان الساعه تقطلها عشان الساعه تقطلها عشان kiko kontrajtu dike narkon tim attaw. Un bax kien ġara? Wara jena u Joyce fajna noħorġu kważi kol jum. Provajt jim taffila ftit minn dik il-biza li kella ta' ġob. Darba niftakar ftemna noħorġu ġurnata l-indina, ma' Paul u Habiba ta' Joyce. Al-bidu ta' iċkem ħadna pjaċir. Għamkom id-dilettanti, u għod. Ħafna u kol, għonek jarmu għom għastaw għan. Mela. Kifinti Joyce? Kamili ma narak? Jimman di bżonna dalilek, di ġaklek. Jimman ixtal qatatijak u lan qaswahda mill-li kollok. Għandek raġu? Xissa għandek il-da? Lele, mux veru. Jimman dejja maġna bik. Inti l-ħin kollu t-tantan u ma tħallini xbikwiti. Tajt, xtajt. Ma tkun taħat. Jek mux tijaj. Joyce, jgħaw danu għadak iż-zibel li sawat il-lommok. Iva, kollu kamu. Jgħabillek ma tindaħax. Xek tindaħal tisbitċu ħazin intu bol. Ara xat najdek. Jek tmiss il-Joyce, jow il-lomma, ibqa ċert li tisħet il-ġurnata li t-walit, fint? Taħseb il nibżam it-teddi tijak jen? Bil-mod, bil-mod, laffariet mux. Tindaħax għax tisbitċu ħazin jen. Ajna. Tittinġi. Iva bil-fordi ċilatni, jek għandib zon tlieta bħalek. Ma biex Joyce tkun tiegħek! Tazzi minn fuq il-katabru tiegħek! Joyce! Spera li din ix-xaba li tajtek servik ta' lezzjoni għal li Joyce u l-omma tal-jom bikwietom. Din biss ngħidlek. Did-darba ċfied erbaħti li inti. Ma ftakar dejjem. L-gwerra ta' kem bdiet. U min jirbaħ l-gwerra jitri ħofa. U mis sempliċi battalja. Allora billi jena fil-raħal ma' konta fil-ħabb. Paul, bħala l-unika ħabib li kelli fil-raħal kien ġi għandi biex jabżani fuq John. Inti taf fuq il-ġlida li kanna ma' John. Rridu noqodu attenti. Iva, naf. Naf, Paul, tantu hekk li jena stesset loħan noqodlu għassa. Mux dak il-punt. Mela xinu l-punt? Minix nifmek ta? Il-punt u li jinti l-ġon ma tafux. Dak b'nida mill-lar. Jasal għal kollox. Naf, naf. Xbix fosa l-sawat l-lom Joyce vera jasal għal kollox. Issajina l-bizatiegu li ġon jgħamil xaħġa l-Joyce. Sawat tajt, Paul. Isma, minn dan kollu li għadna t-mur taj ċejn l-Joyce jew l-Rita, għax efim nifl-istat li għadin issa, nasib iktar jitwerru. Le, ħalli fedeja, imjina tal-paril li l-Joyce ma tħallix waħeda, tafdaħx il-dak il-kelb. Dak jisiba waħeda u zguri werwera. Allora, l-lama rġa ħalli kom bikwit, kom najtim, ma stajtux t-rapportaw il-pulizija. Joyce kien tibża minnu fuq li kien għamil l-lomma. Ma stajtux t-pawsajrinet xaġġa li t-tutamlu, le?
Fil-fatt, kif diġa għajtlek, l-unika soluzzjoni kienet il-prova namel minn kollox biex innessi jula. Għan infatti konna nħoġa kważi kull-jum. Kienu kunem momenti meta kienet tkun kontenta u farħan. Robert, f'dawn l-aħħar ġimgħat li nafin kien, għamiltni l-iktar tfajla kuntenta. Grazzi. Mhux għaffejn tirringrazzjani, Joyce. Jiena wkoll kull ġurnata li tgħaddi inħoss li nixtieq inkun miegħek iktar u iktar. Ħalli nħadnek miegħek ħalli tkun tiegħi biss. Anki jien hekk jiġrieli, kun rrid li l-ħin li ngħaddu flim kien ma jispiċċa qatt. Imma dak il-biża' tiegħi li din l-imħabba li għandna li xulxin tista' tispiċċa fix-xejn. Illa għala għattajtek, Joyce. Forsi għandek xi dubju li jiena se nittradik jew hekk. Għaliex jekk għandek dan il-sib tista' tneħħih minn rasek. Jiena lilek biss ħabbejt. U m'inhiex lest inħobb il-ħadd tiegħu. Le, minn daqshekk m'għandix dubju fik. Naf li jien lilek biss tħobb. Mela għalfejn għattek, Joyce? Minħabba John. Dak skur ma jħallinix bi kwieti. Ħabba John sabi, dak li kwiet kollu tiegħek. Joyce, fuq John toqġ tinkwita. Toqġ taħseb fija. Dak, insieħ. Kif nista' ma nagħtix każ u ninsieħ wara x-xabba li tal-ommi kien kważi qatilha? Għandek raġun, Joyce. Però tinsiex, dik ix-xabba li konna tajnih jien u Paul għandha servih tal-lezzjoni. Dak il-biża tiegħi. Tinsiex qallek wara l-ġluda. X'qal? Iddikjara gwerra kontrik. U dak jasal għax kattif. Irraħal kollu jibża minnu. Dak li għattajt huwa kollu minnu. Għanajla, Joyce, l-Australia hemm ħafna nies bħal John. Però la darba tifqilhom, jibżgħu minnek. U nassigurak illi John iddikjara gwerra biex ma jaqax ċajt ma sieħu. Hekk taħseb. Jiena ċert minnha din. Għanajlek u kien jagħmel l-arja miegħek qabel għax inti ma gellek il-ħadd. Però issa għandek lili. Ibqa' ċerta li John jaqta' qalbu. Mela allura rnexxilek tikkonvinċiha biex neħħilha kull biża li tlella. Għal dak il-moment. Iva. Però kemm kont żbaljat fuq John. X'ġara, x'ġara, x'ġara. Ħalluni ngħaddi, eżulni minn nofsi. Kif? Diġà nsejt li jiena u inti ddikjarajna gwerra kontra xulxin. Le, ma nsejx. Però qatt ma kont nofsor li ndaqshekk beżjieh. Kellek iġġib lajnuna miegħek. Sibtek raġel iktar minn hekk. M'intix kapaċi dil-gwerra li ħloqt tal-li bejnietna biss? Meta tkun fi gwerra biex terbaħ tittuża l-mezzi kollha. U jien ma nħobx nitlef. Qatlek li nerġgħu nitqgħu. Int ftit tal-ġimgħat ilu erbaħt l-ewwel battalja. U l-huwa sa nattieni waqta. Imma din id-darba jien inkun irrebbieħ. Hekk taħseb. Hekk jaħseb. Jien lill-battalja rbaħtilek. Mela jessa feka. Stenġi, uffa dell-li xinajdu, tannib kelb.
افتكر للجوره بيني وبينك هذا كان بيت وياك تدخل البوليسيه في النص انت عندك تتلف لو الضربه كانت ام جونس دين الضربه تكون ايه سكنت ايتا ونين زغور لله الفيت ايتك ملوى لايت الشبه كنت سفرت من الاول مش ازاد جيت تسي يا ربا ها تسي كيفن فجر الالة نعمل لك بتتاك نت جراتسي جويس لاش هت قبل جيت من الدار روبرت عليك جيت عليا مالو جارتسي اش دولور دول تشبيت تليجراما ملامت مسيرك رج فيها؟ لي ما فتحتيش روبرت روبرت هي اللي في أستراليا من الأكثر فيس بسيبلي عش عش أمك مريضة سيريا ألو رسستها من روبرت شو اسم عنديش عزلوح لحي من جنت الأستراليا لينا كيف؟ حتى جدت لا ما اتفت ليش li ġejt hawnhekk għax kien ħajja qdur bil-lieva. Ġew isferu kollox veru li jattajt, però jiena ma nistax nibqgħu meta naflihom marida gravi. Allura s'issa nagħmel. Joyce, itla mija hemm iż-żewġ hemm. Idea tajba, Joyce. L-istess waqt teħel sudan bħaldejja minn dak il-bar ta' John. Madonna nistax nagħmlu mħabba fomni. Tara tiġi magħna. Le Robert, impossibbli. Barra li jagħmi ommi, ma tiflax tippjaġġa. Yes, Joyce, mux xirrit minn daħal. Imma bħalma li teħt taħseb f'ommok. Huwa miskin għandu dritt jaħseb ftieħu wkoll. Imma dan kastamar serju. Għandkom raġun. Anzi, kont il-gost ta' wis. Għalhekk se nħallikom ma tiddeċidu flimkien. Nerġa' narakom. Semmu Robert. Ciao Robert. Ciao Zi. Speri che Joyce, jena mandum xmanni, ġi kem nitle nara li kolla xewa sewa u nerġan ġi fejk. Mandum xmanni. Dik kienet l-axħar darba li kontrajt il-Joyce. Kif, tiġiġ tajb li l-laqqas biskontu tikbu li xulxin? Mux minni naqas. Laqas kont il-ħat wasalt l-Australia li. Tiblek għal-darba oħra fejn int għadek lanqas biss irrispondejt iktra waħda. Għaliex? Għaliex Joyce ma trix tirrispondi? Xi ġimgħa wara li kont tibtela dik l-ittra kienu qabduni bil-lieva u batuni l-Vjetnam. Tmien xhur wara kienu tagħmli special leave biex mur nara kif kienet għaddi tommi. Kienet ħażin ħafna. Waqt li kont id-dar rġajt ipprovajt nikteb lil Joyce. Għażiża tiegħi, diġà għaddew tmien xhur li tlaqt minn Malta.
U bint qatt ma kitbt li ittra maħna. Meta jien kitbt li kemm il-darba. Għaliex Joyce qed tagħmel li hekk ma nistax nifhem. Ma tafx li għalissa jien ma nistax niġi minħabba f'ommi. It-tobba. It-tobba kollha ma jafux meta se toħroġ minn din il-misfuta kollha. Għalhekk jekk int mhux qed tiktibli biex niġi lura, niddispjaċini ma nistax inħallija fl-istat li. Qalbi jiena xorta lilek nibqa' nħobb. U meta jasal il-waqt niġi lura f'Malta għalik, għalik biss. Għalli nkunu nistgħu ngawdu lil xulxin impattu tal-firda dolorosa li kellna nagħtu. Qalbi tibsax. Jasal il-mument li nħadnek miegħi għal dejjem u l-ebda ħaġa fid-dinja ma tifridna minn xulxin. Kien kollu għalxejn għax-xorta ma rispondiċ. Allura x'dom 25 sena biċċej lura. Għandek raġun tagħmel din l-istaqsija. Għax sissa inti kull ma taf jifuq l-isfortuna li kmitni jew Malta. Inti ma tafx li l-istess fortuna baqgħet tiġri warajja anke meta kont l-Awstralja. Ma kontx għedlek li kienu tawni special leave biex imur nara l-ommi. Fil-fatt hemmhekk komplit l-isfortuna tiegħek. X'ġimgħa wara kienet mietet. Dax għalfej najlek missieri kemm ħadha bil-biru għall-mewt Tommy. Aktar u aktar meta kellhom jerġgħu jitrasferew lili lura lejn il-Vjetnam. Għandu raġun miskin. Imbagħad x'kien ġara? Wara li għamilt xi sena niġġieled gwerra bla sens minn is-sogra ħajt il-ħin kollu. Fl-aħħar ġejt ferrut saqajja. Meta diġà sar nofsinhar? Mhux is-soltu tiegħek idum li qed għatek. Xi ġarek ġej? X'għaddalu domandix fejn immu? Ma tafx int? Qajt rieħ. Minn għalik li m'għandekx fejn tmur. Ġifri kieku ngħidlek li għandi fejn iqgħadek. Xi tgħid? Fejn ġu? Dawad ngħidlek. Diana, murajt il-Kristi tella li kellha rita. Dek żan xi ħaġa oħra? Nelek grazzi, thank you. Ta' fejn se nibgħatek? Twettaq il-pjan tiegħi. Igwad Robert? Iva smani. L-axħar naqtaħħa xorti. Iva se naqtaħħa. Imma tibdam il-kollu, x'kif ngħidlek jien. Missieri meta rani bet l-istat ma felaħx iżjed. U hemmhekk id-destin kompla jkun iktar kiefer miegħi għax domt f'wheelchair iktar minn sentejn. Missieri ma felaħx jirreżisti iktar u kien taħ heart attack. U kien miet? Le miskien imma kien taħ kura stretta. Liġ kien inkwiet se ta' jqbadlu ħart attack ieħor u ma jirreżistix żgur. Bekk jiena ma stajtx niġi lura Malta. Għandek raġun. Għax stajt kontint il-kaġun tiegħu. Ekku, fintni mela. Ħafna wkoll. Nimmaġina li wara l-kura ta' saqajku kif qomt mill-wiċċer laqas biss iċċaqlaq minn dejn missierek. Lanqas xejn. Indur bih sal-aħħar nifs ta' ħajtu. Għax fil-fatt miet sena ilu. Għandek raġun tajt li kellek ħajja sfortunata, għax il-vera qalalek minn kollox. Imissa ma tħossokx aħjar li ftaħ qalbek miegħi Robert. Iva ħafna. Iżda fuq ħaġa waħda biss qed inħossni nkwitat. X'inhi? Li wara li tlaqt minn Malta min jaf set għamlilha lil Joyce. John il-bojja. Il-bojja qed? Iva. Għaliex mela tafu?
Ekku l-istess wieħed mhux jinbies nafu ma' Malta kollha. Għala jafu kulħadd. Għax wieħed mill-akbar sinjuri li jew fil-pajjiż. Int ġieli rajtu? Darba biss. Kont f'ħanut ma' sħabi u kombinazzjoni daħalu, għaluli li jgħidulu l-bojja. U jgħidu wkoll li żożitu qed għaw f'dar raħal. Mela hu kollok hemm hu. Ma nistax nifhem jekk kien hu. Ta' kif sar sinjur? Droga, prostituzzjoni u kontrabandu. Min xiex iktar? Mela żgur li hu. Għax anki 25 sena ilu kien diġà mdawwar bil-qħab. Isma'ni Robert, ara jekk kien hu ma jfettilekx tersaq għalih. Għax di darba joqtlok żgur. Biss jgħidu li l-villa tiegħu mdawra bil-bodyguards u kull min kellu xi jgħid miegħu qatlu bl-ħnina. Ejja, sar daqshekk powerful. Robert, wedni li ma tmurx tfittxu. Anzi, laqqas biss għandek turih li ġejt lura. Għati kasi, Robert, jekk vera tħobbni. Issa x'se tieħu billi tmur issibu, Robert. Inti se tqajjem il-Joyce mill-mewt? Waġġibni, Robert. Wedni li ma tmurx. Nħobbok, Robert. Ma nixtieqx nitilfek. Jekk tmur żgur joqtlok. Kif ħal nagħmel biex nikkonvinċik? Sem sar passat, Robert. Għandek li. U mill-lum nibdew ħajja ġdida. U tara kif tkun kontent miegħi, Robert. Thank you.
taħseb, Jim? Iġobni l-veja. Nitlaq issa? Iva. Għax issa waslet is-sija li tintemm il-gwerra u nitbaxxew bir-rebħa li jenna daqshekk snin nistennew. Ara nisejjer. Għax aqas instess ma taf kemm nistenna l-kelma tiegħek biex nira nġaħel dan il-post. Issa l-waqt, Jim. Mur u qgħod attent. U għamel kollox kif temna, fimt? Kiena f'noqtluk qabel il-mod. Mhix l-ura. Il-mod. Qabel toqtolni. Ma tixtiex kun tafsal mill-maħbub jak tgħid. X'inti tgħid? Dalwaqt nagħżlek. Tiftakar? Meta. Robert għadu għabib tafu. Fili ma narax xar issa. U għad sibu. Robert mandiġ bżon jara lilek. Min għandi bżon jara. Għax irrid inkelm. Meta ser iddaħħala frasek li l-Joyce tħallija bikwita. Dik li Robert hop, mux lilek. Trid taċċetta r-realtà. Sewet tgħid lek Rita, għaw tant fajliet. Għaliex trid il-Joyce bil-fors. Inta ħjar ma tkompliex tindaħal. Għax tiegħek għadha ġejja. Int min taħseb li jint? Xi Al Capone? Int taħseb li trid. Ma bizmin kun taf minn jien. Dak li kelli ngħid, qegħdu. Taqna l-hemm ġim. Il-maħbub tiegħek Paul hux bila bħall-hero quddiemek billi qalli li jiena Al Capone. U ma kienx kuntent biss. Le, anzi ġie żatt ta' tiegħek besa Robert fil-ġlieda li kellna meta ntqajna magħhom l-imdina. Tiftakar? U jien ma noqgħodx għal min ikollu rsinu twil u lanqas għal min jipprovi jiddeffesu jżatt ta' fejn ma jasawx. Għal qed tgħid li dan kollu fuq Paul. Għax wasal il-mument li ntik sorpriża. L-ili 25 sena mistenna. Inti zgur la ħajad dimina? Iva ċer. Ġin. Kum pront. Tħolġo l-karotza, x-naqna l-ekka. Ġibtuni għaw. Biex tuħlak l-ħak. Għalli dal-boħru ma tindaħalx. Xnindaħal? Xiti firi. Mux qed nifhem. Tinsu l-intax l-intelligenza tiegħi. Tafal xi x'qed ngħid. Għalhekk waslet is-sija tiegħek. Il-ħasra hija waħda. Imma hux il-maħbuba tiegħek Rita. Il-ħadud intimu tiegħek Robert. X'tippretendi? Nara sibi jiġi msar u ma ngħinux. Ta' żgur li kien. U tal-għajnuna se tieħu l-premju. Fl-istess waqt, tkun taf li mhux Al Capone kif ħatli, imma Johnny l-boj. Stortejtu blobju. U rajna li kun aktar aħjar hekk insibu post ieħor. Fil-fatt, imnella kien hekk. Għax kif wasalna fuq il-post, ġietna idea isbaħ kif għandu jieħu s-sentenza tiegħu il-maħbub ta' qalbek.
Lasa da meglio. Da Calvia. Non so molto più. Jack forse il conte del basket. L'estate di Ulek. Alza me tu apposta lì. Alli quello che tira dal nostro zio. Ciao, Sheisha. C'è stato il polvere per dentro. Alle agenda. L'importante è quello che ti piace, l'ex stamina per te. Ci rifiuti. Alle mara per dentro, per polvere, ma vuoi, no? Non sto tutti, ci girare. C'è i mangiare. Io non avevo quello che finito. Vuoi sapere che ti piace, l'ex stamina per te. E infatti. E te faccio, mi disse, non l'ho fatto, te. Finza. Fatti, ma che città? Anni. Anni, Charlie. O Robert. Me la rocchia fuori il cielo. Me la lì. Che mi girava a fare il donno il giovanile che mi sacrava giù. E ma devo sapere. Con lo Schneider. Ma ci sta quasi al momento in alcune storie da. Robert, tu scontate Nasser. Hai. La ti giuro che mi sa farò un Robert, ne hai della tua giornata lì, frutti di giornata, ho già qui. Riberrà? Ima. Cioè, c'è il distruttito, mi schiena, non da bisogno. Non ci sta se? Ma da lei? Buono. Ma tanto te già ti giuro che? La hard erba le ciampe, la assistenza mi viene taf. Taf mi tanto già ciampe? Mi ha passato lì, anda Robert. Ma ti sa c'è il ciampe di rutina? Aġġeri għana għu l-għadaw il-meeting, stafintu għaskun ta' fiċentu sviċċa l-istess. Għanda xoħl interessanti għomma. Tajt li jim bl-qalb, għax dan kien l-iskop tiegħi biex nara r-reazzjoni tiegħek mal-iżertab bil-pjan tiegħi. U jien li kalli r-nexxa bil-bir, ir-reazzjoni tiegħek waħda passjonali kif xtaq jien. Aħseb u wara kemm iżjed għar-Robert. Kieku ridt kont taf noqtu kiesa u bieret kif tilt il-maħbub tiegħek. Imma li Robert irridu jieħu mewta aktar kifra li jkunu stess li neħi ħajtu bidejh. Ma li jara xem miktub fuq il-mera. U jien n-neħi tiegħek ja bal! Thank you.
naħseb bla qalb billi nkun naf li jint binti u xorta nidħol fis-soda miegħek hekk taħseb fih. Ma nafx naqbad nitseb Robert. Naf li min kiteb dak il-klim rid tifisser xi ħaġa. Żgur li rid tifisser xi ħaġa, rana bil-fors hemm xi ħadd illi għandu grazzja miegħek. U li rid jiffirdek minni biex jieħdu ku. Jew inkella daħal xi ħadd ġew biżball. Iva, rid jidħol xi dar oħra biex iwassal dak il-messaġġ fi kitab fuq il-mera, però daħal hawn biżball. Ma jistax ikun ma ieħor, iva għaliex m'intix qed hemm minni xorni. Tkun biex tikdek Robert. Kieku kif kien ikun hemm ismek miktub mal-mera. Ma nafx. Ma nafx però jrid ikun hemm xi żball jiena diġà qedlek jiena din l-ogħma. Ma nafx xarmejn hemm minni. Ħallini Robert! M'isniex Robert ħallini! Kalma! Xarmejn! Ma! Ma xarmejn! Xarmejn! Ma! Għamnejt mistur minnek, turda zmi koll. Msa 20 senin, Robert kien jinnamra mal-ħabiba tijaj. Wara li tela lejn Australia, darba kont edha għanda. U għin trid, msa jinnix nkunu iktar sfortunati mill-li għahna. Vera. Inti sifer l-ek Robert, u jien ebbo. Kieku li sifer bisma importax. Għala, mela ma baqax jiktib jek. Lek, u baqa jiktib li. Għalek, kif għabitu għamu? Għada għazin, għada ma tistax toħroġ mil-koma. Ma għandu xie d-dumma jirra jinżallu għramalta. Jiex ma tistax li. Il-problema mux jek ma tlax teħju li. Asna l-qasna kif sanajt l-lomni. Biex titlaħdejk? Le, le, rrit. Li jint ila. Xinu? Ġuħis. Ġuħis kalla tarbija. Sat nifem kollox. Senna, Robert. Tini ċans, inkompli. Domna, t-mixur nofs, jina, Joyce, nibku fl-imkien. U meta waslet il-ġurnata. Signora, senti il giro di Joyce, grazie. Le, habeba taħħa. Allora, ma un hat min tal-familja taħħa? Le, ma un dal-hat li fi l-omma. U għamja, għalfin qed tistaqsini dot? Għax jiddispjaċini imma il-ħabba tiegħek mietet, però salvajna t-tarbija. U dik it-tarbija kont ċarmejn. Kif? Tifla ta' Joyce? Ma la veru li hemm issiera. Stenna. Stenna Robert. Ma, uħġibni, Roberta, jgħan nħandu għal-istar. Ma, kellimni, ma, ma! Perta, sa' t-sejjer. Il-boja, Eva, kolli għen jien. Il-ġenna t-għajna għara 25 sena. U ma din sa' tkun naħar wahda. X-wasa nizmin l-intemu l-gwerra ta' bejni. Ta' kik ikut intemu di għor. Ma ma ġenna xejn. Għax laħba li kienet sa' t-krita. Intjela kien. U xorta jkolli s-sodisfazzjoni narak t-disfraw d-dieni. Għamil ma nibada xidejn il-maħbub għaddi għak Joyce. Issa, nġu għall-akbar. Wara la jien t-tlaq lejn Australia. Jien.
Ora, Jim. Zomide, Jim. Kalma dal-lanne malma jixraqlux li jiex! Kumpli, kumpli għajt li drit. Aktar ma tajt, aktar paxxini. Int meġnun perfett. Isma minni, Robert, ta' tixkasu. Dak hekk irid, jarak tinkwil. Nista', kif nista' ma tixkasu meta niftakar li dan il-kelb irrejja lil-Joyce? Veru, għandek raġun. Nista' ħallini ngħidlek xi ħaġa li kienet qalt li Joyce u tara kif tikkalma. Tiftakar ftit ilu rrakkontajtilkom meta Joyce kienet deħla l-isptar u qalt li biex inżomm il-wieda. Taf x'kienet il-wieda? Li nżomm is-sigrit illi xarmejn hija bint John u li lilek qatt ma rrispondit li trid tiegħek biex iġġalek taqta' qalbek minnha. Għax la ridet tqarraq bik u tgħidlek illi t-tarbija hija tiegħek u lanqas ridet tgħidlek il-verità. Għax Joyce kienet tħobbok tant. Li kienet lesta li titilfek. Basta li ma twiċċalekx qalbek jew li tqedek fil-periklu li joqtlok tal-annimal. Imma li jistaj tgħid li l-verità? Le, Charmaine, ma stajtx. Għax jiġi tinżomm il-wieda li għamilt mommok. Dik kienet ix-xewqa tagħha. Li lanqas int ma tkun taf li John huwa missierek. U jien naqbel magħha. U xi onor li missierek huwa l-akbar kriminali u assassin li hawn f'Malta. U nerġa' nkun assassin għal darba oħra. Billi nid-darba nibda bik. Robert! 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 Robert!
jien kont żagħżugħ mitluf. In-nirien f'qalbi kienu ġa ntfel, mill-ferħu slib u hemm hu sħib biex ma testib it-tajru l-bogħod. Inspajt fit-tmaħ كنت حبيتك نعيش عليك واسم ساك نجم في الهدوء قاتل بالروح عشان في الله ايدي اكس تاش سفن عيش موت مدار مفروض مني كنت حبيت اسعشان